L-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tevita milli titkellem dwar il-bżonn li tintrefa' responsabbiltà politika dwar il-konkrit ta' livell inferjuri li ntuża fil-bini tal-emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Meta mistoqsi minn One News dwar ir-riżultati tat-testijiet li saru sissa fuq il-bini tal-emerġenza, Claudio Grech semma l-darba darbtejn il-bżonn li tintrefa' ir-responsabbiltà legali u teknika. Madankollu naqas milli jsemmi ir-responsabbiltà politika. Meta saqsejnieh direttament dwar dan, Grech wieġeb hekk. Semmejt responsabilità teknika inti, responsabilità politika. Responsabilità politika dik tiġi waħda. Jidher li reazzjoni dwar dan il-każ hija differenti ferm fost il-membri tal-Oppożizzjoni. Fuq naħa hemm Tonio Fenech li kien inkarigat mill-ħarsien tal-bini ta' Mater Dei lura fl-2005 li stqar ma' ġurnal lokali li ma kienx kompletament sorpriż. U fuq in-naħa l-oħra Joe Cassar, Ministru għas-Saħħa fil-leġislatura li għaddiet li stqar li kien sorpriż b'dawn ir-riżultati. Għalhekk saqsejna lil Claudio Grech, il-kelliem attwali tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa, għar-reazzjoni tiegħu. Anti qed titkellem fuq xi ħaġa li ġrat fi struttura madwar 20 sena ilu. Naħseb dawn mhux affarijiet ta' sorpriżi, dik hija l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista.